Fil-ħarifa naqraw il-kotba u niġbru ftit weraq ukoll. Fil-ħarifa nagħmlu xi kejk u niklu sakemm nimtlew. U mbagħad tasal ix-xitwa fejn inħossu ħafna bart. Namlu xi tazza te jew kokotina u nilagħbu logħba id-dar. U mbagħad fir-rebbiegħa toħroġ ix-xemx. U allura nirkbu r-rota u forsi nagħmlu xi piknik żgħir u nqattaw aktar ħin qalb in-natura. U mbagħad l-arja tisħon u tisħon u fl-aħħar wasal is-sajf. Naqbes qabża fil-baħar blu u nikol l-isbaħ ġelat li stajt qatt rajt.